L-an tal-awtorità dwar l-użu responsabbli tal-kannabis qatt ma kien li jiġi normalizzat l-użu ta' sustanzi, il-ftehim bejn in-nurseries u l-aruk huwa kontradizzjoni kbira. Sostni dan l-eks kap eżekuttiv tal-awtorità Mariella Demek mal-Gazzetta Malta Today fejn insistiet li min imexxi m'għandux idea ta' x'qed jagħmel. Dan wara li s-segretarju parlamentari Rebecca Buttigieg qed tibqa' twebbes rasha u tisħaq li għamlet l-aħjar deċiżjoni wara li presidiet ftehim bejn in-nurseries ta' tfal u l-aruk brabta ma' finanzjament tal-awtorità. Demek sostniet li sponsorships ġejjin mill-beħ tal-kannabis hija azzjoni li ma tippromovix it-tnaqqis jew il-prevenzjoni tas-sustanzi bl-ebda mod. Brabta ma' dan kollu sansitra l-Ministru responsabbli mill-isport u ħabib ta' Buttigieg Clifton Grima sostna li tal-ftehim ċertament kien magħmul b'nuqqas ta' viżjoni filwaqt li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch insista li d-deċiżjoni tal-Gvern kienet waħda skandaluża. B'dara kollu Rebecca Buttigieg qed tibqa' tiddefendi tal-ftehim minkejja l-kritika sansitra minn sħaba stess tal-Kabinett. Intant l-MFA ħadin il-passi neċessarji qabel il-Gvern innifsu u waqfet komitati presedut mill-Professur Andrew Azzoppardi fost l-oħrajn sabiex janalizzaw dawn it-tip ta' deals fejn ikollhom x'jaqsmu tfal.